Ma jistax ikollna strateġija effettiva għall-immigrazzjoni mingħajr l-involviment ukoll tal-pajjiżi ta' oriġini u ta' transitu flimkien ma' miri ċari li nħadmu id fit ma' dawn il-pajjiżi. Din kienet id-dikjerazzjoni għamel il-Prim Ministru Robert Abela meta indirizza it-Trans-Mediterranean Migration Forum fil-kapitali Libjana Tripli. Dan il-forum kien organizzat mill-Gvern Libjan u għalih attendew diversi pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u mill-Afrika. Il-Prim Ministru Malti mhux biss indirizza l-laqgħa bil-mexxejja iżda anke dan il-forum. Hawnhekk hu tkellem dwar prinċipju ewlieni li titkellem dwaru b'mod konsistenti Malta, dak li l-kwistjoni tal-immigrazzjoni tiġi indirizzata mill-eruq b'kooperazzjoni strateġika ma' kulħadd biex tevita t-tluq tal-immigranti mill-Afrika lejn l-Ewropa. Fl-indirizz tiegħu Dr. Abela semma żewġ kategoriji ta' migranti, dawk li ħarbu minn pajjiżhom minħabba konflitti u dawk għal raġunijiet ekonomiċi. Qal li żewġ tipi jeħtieġu soluzzjonijiet speċifiċi bl-involviment tal-pajjiżi tal-oriġini, tat-transitu u dawk li jaslu fihom. Il-Prim Ministru Malti sostna l-appoġġ finanzjarju lejn dawn il-pajjiżi biex jiżviluppaw u jħolqu il-ġid u l-opportunitajiet għal popli tagħhom li tisir b'mod għaqli u l-Ewropa trid tibqa' tara li l-investiment li qed tagħmel qed tieħu lura minnu valur. Mela s-soluzzjoni hemmhekk għandha tkun illi kemm jista' jkun innaqsu it-tluq ta' dak il-persuni mill-pajjiżi tal-oriġini. Kif tagħmilha dik? Billi tinvesti f'dak il-pajjiżi. Jiġifieri li tagħti opportunitajiet fil-pajjiż ta' twelid ta' tant u tant persuni li bħalissa din jaħarbu minn dak il-pajjiżi għaliex dak l-opportunitajiet illum ma jeżistux jekk hux qed nitkellmu it-tisħiħ tal-infrastruttura edukattiva, l-infrastruttura tas-saħħa, l-opportunitajiet ta' jobs ta' kwalità. Dak li m'hemmx f'dan il-pajjiż illum il-ġurnata u allura qed ikollok mijiet eluf ta' persuni litteralment illi jaħarbu minn dak il-pajjiżi jieħdu sogri kbar fuq ħajjithom jew samt id-deżert inti b'sogru li tmut bil-għaġġ jew bil-ġuħ jew samt mijiet ta' mili bid-dajsa biex tipprova tasal lejn l-Ewropa, jiġifieri qed jittieħdu dak is-sogri għax l-opportunitajiet ma jeżistux. Mal-mexxija fi Tripli, il-Prim Ministru Robert Abela iddikjara wkoll b'mod b'saħħtu favur aktar kooperazzjoni li trid tiġi minn pajjiżi ta' oriġini fir-ripatrijazzjoni ta' ċittadini tagħhom li jkunu nstabu qed jgħixu illegalment fil-pajjiż ta' destinazzjoni u li ma ħaqhomx l-ażil. Fl-indirizz tiegħu, il-Prim Ministru irrimarka wkoll kif Malta ilha timbotta fuq livell Ewropew favur kooperazzjoni strateġika bejn l-Ewropa u l-Afrika. Innota kif pajjiżi ta' transitu bħal Libja diġà qed jagħmlu ħafna u l-isfida tal-immigrazzjoni mhix ta' pajjiż wieħed imma għandha bżonn sforz kollettiv minn kulħadd. Dr. Abela semma wkoll il-Valletta Summit dwar l-immigrazzjoni li kien sar fostna fl-2015 u qal il-prinċipi li tfasslu fih għadhom relevanti sal-lum fil-bżonn aktar minn qatt qabel ta' strateġiji li jtejbu il-kwalità tal-ħajja u jnaqsu l-aptit għall-immigrazzjoni irregolari. Kien tajjeb ħafna f'dan is-summit kien li kellna diskussjoni holistika mill-perspettiva ta' pajjiżi differenti. Jiena poġġejt il quddiem il-perspettiva ta' Malta li hija pajjiż tal-wasla jew ta' destinazzjoni. Qed ukoll il-mod kif ikkumbattejna dan il-fenomenu tul is-snin, il-bieraħ kellna l-opportunità li nerġgħu niffirmaw MOU mal-Libja, estensjoni tal-MOU li konna ffirmajna fl-2020 u hemmhekk li l-politika tagħna ta' ripatrijazzjoni li tidħol bis-saħħa.